Id-deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-Parlament Anġlu Farrugia l-istess kif għamel Joseph Muscat beda billi faħħar lil Giovanni Paolo Ttini li kien beatifikat. Anġlu Farrugia qal li l-Partit Laburista għandu fiduċja fil-ħaddiem Malti u jgħid li jekk ikun fil-gvern se jkun qed iġib il-quddiem lill-ħaddiema Maltin. Qal li ma jistax ikun li pajjiżna jibqa' jkollu 25% tal-ħaddiema Maltin li għandhom bħala impjieg ewlieni xogħol part-time biss. Id-deputat mexxej Laburista irrefera għal mod kif il-gvern immexxi minn Lawrence Gonzi għarraq kontinwament bil-ħaddiema. Semma l-ħaddiema tat-Tarsna, tal-Go, tal-Linja, Ene Malta u Air Malta fost l-oħrajn. Dwar il-linja nazzjonali tal-ajru Anġlu Farrugia qal li kien il-gvern li ġab lil Malta f'din is-sitwazzjoni u issa qed imur jitkarrab ant il-barrani biex jipprova jsalvha. U b'responsabilità aħna qed ngħidu hawn solennement u ngħiduha b'responsabilità illi mhux nħallu l-ebda ħaddiem żgħir jew middle class iħallas għal dawn l-iżbalji u dawn il-ħniżrijiet. Il-Partit Laburista għal Anġlu Farrugia se jibqa' jġib l-ewwel l-interess tal-familji u jibqa' gwidat mill-valuri tal-verità u l-onestà.